Nek tista' ssib sensilit sħaħ ta' drama u programmi ta' kull ġeneru u terġa' tarahom x'in trid on demand. Tista' ssib ukoll programmi ta' Net FM u tisma'hom bħala podcasts. Il-platform Net on Demand tista' taċċessah billi tidħol net.com.mt u tagħżel Net on Demand. Ramana fil-program Terrazza u mana mill-ġdid rajni il-bira reġalna għad mana l-lum misjajnik Mattejos Grassu, misjajnik. Mattejos, huwa suġġett popolari u għalek kemm jista' jkun nipprovaw nisirqu l ftit mill-ħin tiegħek għaliex nafu illi hija xi ħaġa illi qed nipprovaw kemm jista' jkun qajmu kuxjenza dwar il-fatt illi wieħed iżomm ruħu kemm jista' jkun b'saħħtu. Imma llum ħan nitkellmu dwar dak li għajdunna, jew dak li nisimaw, għax kulħadd isu jitkellem, law jitkellem, lem, u forsi ktar namlu ħsara mill-li namlu ġit. L-ewwel qed tenku tal-istedina u mhux tal-li tkun qed tisraq lil-ħin, tal-li tkun qed tgħinni għax di xi ħaġa li nħobb nagħmel ħafna number one. U rid ngħid grazzi u proset lilek u lil kull min jagħti anke spazju lill-fitness għax sfortunatament il-ħajja kif inhi llum tant aħna mbubbarjati minn affarijiet differenti. Illi faċli npoġġu lil nfusna l-aħħar. Mux tab xej, illi nisimaw bħafna kondizjonijiet fostom ansjetà fuq livelli ieħor anka depressjoni. Għax daw fost l-oħrajn, tabib minix kif taf inti, però fost l-oħrajn anka tobba jgħidulek illi tiġi minħabba dak li jkun jinsa lilu nnifsu u jingħalaq jissu fil-problemi tiegħu stess. Illi normalment insibu li pereżempju din l-ansjetà u d-depressjoni iktar taqtana minn man-nies milli tgħinna jew milli timbuttana biex nissoċjalizzaw. U kemm importanti anke fejn jidħol l-exercise huwa fatt magħruf. Illi dawk in-nies li jagħmlu l-exercise f'ambjent ta' grupp fejn hemm nies oħrajn huma l-aktar nies li għandhom tendenza li jżommuha kif spjegajna l-aħħar programm jiena u inti bħala lifestyle, bħala tul ta' żmien. Għax da inut li nidħol isnien għal sprintek, jieħu nagħmel daw ix-xarjar, mbagħad wara dawk ix-xarjar ġa nispiċċa fejn kont back to square one, għax daqshekk ma solvejt xejn. Ok, forsi qed daw ix-xarej ġiet naqa' dik il-libsa li kelli qed tistenni fil-gwardarobba, però mbagħad erġajna back to where we started. Allura, dik mhux idea tajba. U kif qed tajb ħafna inti, hemm affarijiet Lisa illi forsi nisimgħuhom ġenwinament ta' forsi mill-ġenituri jew nanniet jew il-qrabat jew il-ġirien illi huma ħrejjef illi fil-verità ma tantx jagħmlu ġid. Jew nistgħu ngħidu wkoll illi mhux bil-fors nimxu magħhom. U ħanibda il-famuż breakfast. Kemm smajna minn kollha tfal żgħar. Tittikol xi ħaġa filgħodu biex tistarti l-metabolismu. Mela dik iċ-ċavetta tal-karozza li trid iddawwara biex tixel il-magna xejn jaqsam. Anzi iktar ma jgħaddi żmien li qed isibu. U di fil-fatt qed jużaw anke bħala intervent anke ċertu klijenti u sptarijiet speċjalment fl-Amerika. Illi meta inti tipprogramma, tippjana l-ġurnata tiegħek li tibda tiekol aktar tard. Mela pereżempju inti flok ma tieħu il-breakfast tiegħek fis-sitta ta' filgħodu, l-ewwel darba li tiekol ikun eżempju f'nofsinhar, mhux talli ma tagħmilx ħsara, talli hemm ċertu ġid illi inti ħadd approfitta minnu, illi kieku inti kiet fis-sitta ma kontx tieħdu dak l-istess ġid. Dak li jgħidulu intermittent fasting. Issa kif dejjem ngħid anke hawnhekk Lisa, dejjem nieħdu parir ta' tabib. Għax dan hemm kundizzjonijiet hemm anke mediċini illi inti trid tikol magħhom l-ewwel ħaġa filgħodu, etc. Jiena mhux qed nappella hawnhekk mhux tabib. Jiena qed nitkellem b'mod ġenerali għal fat loss, għat-toning u anke għas-saħħa ġenerali. Hemm ħafna min jibbenefika jekk flok ma tibda tikol filgħodu kmieni, tikol l-ewwel ikla aktar tard fil-ġurnata. U hemm min jgħid allura x'nagħmel bejn is-sitta u nofsinhar ingiddem difrejja? Le. Anzi qed isibu illi jekk inti f'dawk ngħidu aħna 6 sigħat, illi soltu tkun diġà kilt. Minflok inti flok ma tikol tgħid ħanieħu aktar ilma. Jista' jkun still, jista' jkun sparkling. Ħanieħu eżempju kafè bla zokkor u bla ħalib. Ħanieħu pereżempju te iswed. Mela jekk qed tinnota qed insemmi affarijiet illi mhumiex ikel. U jekk huma drinks ma fihomx kaloriji. M'hemmx zokkor, m'hemmx ħalib, m'hemm xejn, plain. U jgħid li mela jiena ħanniżilhom.
tista' jekk trid tieħu l-ilma biss. Però qed isibu wkoll illi l-kafè pereżempju jgħinek biex inti anke taqta' ċertu ġuħ. U l-kafè kif tkellimna anke l-aħħar darba huwa fett burner minnu nnifsu. Nara kemm tajba. Qed nieħu xi ħaġa li qed tgħinni naqta' l-ġuħ. Tajjeb għax dak il-ħin jiena mdorri niekol is-soltu. Okej? U fl-istess ħin hija fett burner. Tgħidli ma din importanti. Dik kulħadd irid jagħmilha min irid jonqos. Le. Però hija waħda minn dawk il-ħrejja fl-ġiri nisimgħu illi bil-fors biex tonqos trid tieħu l-breakfast. Jgħid ngħid kontra. Mhux bil-fors tieħu l-breakfast u laqqas bil-fors iddum ma tiekol. Għax wara kollox Lisa l-aktar li jgħod huwa kemm tiekol u x'tiekol fil-ġurnata. Fil-fatt hawn min fil-għodu ma jkunx jiflaħ jiekol, hawn min jgħidlek isma' jiena l-istonku jkun magħluq wisq fil-għodu ma nkunx niflaħ ndaħal xejn ġo ħalqi. Ġifieri hawn min iva jammetti li jisma' mek mingħajr breakfast ma nkunx nista' nistartja nkun irrid imqar xi ħaġa. Hawn min jgħidli isma' jiena tbaxxi l-pressjoni jekk ma noħux xi ħaġa ma nħossniex f'saħħti biżżejjed biex nibda l-ġurnata. Però min jgħidlek jiena tgħidlix imma qabel ma jibda ċertu ħin ma nkunx nista' indaħħal xi ħaġa fil-ġisem. U tnej jistgħu jkunu reali, Lisa. Fil-ma sens ġifieri vera min titbaxxi l-pressjoni, però vera wkoll illi hemm min dik hija x'jaħseb hu. Fis-sens x'jibża li jiġrilu jew inkella jgħid ħossni debboli. Debboli għax imdorri dejjem tikol fil-għodu. Jekk inti ġismek derrejtu hekk. Alright, kif tkellimna anke dakinhar fuq id-drawwiet, jekk derrejtu dejjem tikol l-ewwel ħaġa fil-għodu, dal-għada fil-għodu ħajdik is-sinjal ħoj. Jiena suppost qed niekol, kif qed tibdil ir-rutina? Għax aħna magħmulin nies tar-rutina. Imma kif qed ngħidu, jekk speċjalment għax anke min tiġrilu ħafna di Lisa, jgħidu li meta nibda niekol fil-għodu xbih ma nkunx nista' nieqaf. Waħda mill-affarijiet li jista' jipprova, okej, hija li qed tisma' nibda niekol f'nofsinhar. Ħannara x'jiġri. U kważi waħdek tinduna, jekk inti jkollok din ix-xogħol li jekk tibda tikol fis-sitta tibqa' tikol il-ħin kollu. Ma mitx bil-ġuħ jien, bil-bejs ta' nofsinhar ma kilx, ma ħassejtniex ħanaqa mal-art, anzi, forsi b'dak l-ilma li ħadd għax is-soltu laqqas biss nixrob, u b'dak il-kafè bqajt għaddej u qisu xejn mhu xejn. Ġifieri, hemm sistemi differenti li m'hemmx one size fits all, m'hemmx metodu wieħed ta' kif nagħmlu l-progress u kif naslu, hemm biżibilju, okej? Ni waħda minnhom. Tista' jew ma tistax tieħu breakfast. Misconception oħra li bil-fors trid tiekol kull tliet sigħat. Ħrafa oħra. Hemm min komdu hekk iqassam kull tliet sigħat u forsi l-aktar li għal riżultat għax jgħid isma' ħanikol ftit u spiss allura iktar għandi kontroll. Huwa li jikol kull tliet sigħat. Però jena kemm naf min illi jikol eżempju breakfast, lunch u dinner, allura jikol darba kull 5 sigħat, illi wkoll għandu figer vera pulit u pulita. Ġifieri mhux kemm il-darba tikol ta' spiss, imma x'tikol again bħala total fil-ġurnata u għal-qofol. Għandek min, per eżempju, il-ħbib tagħna l-Musulmani, li dawa l-40 jum jidir li r-Ramadan, kull darba nitfixka, xux 30 jew 40, allura ħemma ngħid xejn. Però matul ir-Ramadan, minn tluħ ix-xemx, sanżul ix-xemx ma jiklu xejn. U sa fejna fien korreġini wkoll, laqqas jixorbu xejn. Ekk jidir li ukoll. Ekk jidir li. Però aħna mhux qed ngħidu għall-iskopijiet tagħna ta' fett loss u ta' toning illi aħjar ma nixorbu xejn laqqas, anzi, aħna bħal pjanta għandna bżonn min jisqina. U għandna bżonn ħafna iktar l-ilma mill-ikel. Ġifieri mingħajr ikel ngħixu diversi ġranet mingħajr ilma wara ftit ikunu mejtin. Tajjeb, allura l-ilma anke għal fett loss u għat-toning huwa importanti. Però kemm interessanti huwa li kienu studjaw anke xi waqt ir-Ramadan kienu qabdu grupp kbir ta' nies. U fil-fatt sabu illi meta huma ikunu jikkontrollaw x'jieklu u kemm jieklu, jitilfu x-xaħam u jittonjaw, avolja jibdew jieklu mhix ħin tinżel ix-xemx. Kemm nisimgħu le ta' tikolx wara s-sitta jew wara s-seba', int miġnun ħadd ikol banana issa sejjer torqod. Ġismek mhux se joqgħod jgħid ara issa tatni l-banana, mela ħanżommula. Le, ġismek literalment kellu bżonna, iva jew le, jekk kienet żejda, żama bħala xaħam. Jekk inti kont qisek bil-majnas madwar il-ġurnata mela forsi ma kilx biżejjed, ġismek uża, għamel użu tagħha dik. Mhux se joqgħod ifittixlek. Taf kif? Ġifieri ħrafa oħra hija illi bil-fors wara s-seba' ma terx tiekol. Tista' jekk inti diġà kilt kollox matul il-ġurnata, illi wara s-seba' ma tkomplix tiekol. Insi jiena żżar ngħid illi peress dawk huma ħinijiet fraġli ħafna,
Mela normalment isu wara s-seba dak li jkun ġlura mix-xogħol, forsi lest jew kważi lest mix-xogħol ta' daru jgħid għall-erwieq, ħan intefa' nara it-television. U nafu xi, dak li iktar ħin li tgħid naf xi ħaġa. Allora jekk inti tagħmel regola tgħid ara fit-8 il-kċina magħluqa. Mit-8 lem jiena mhux se niekol, mhux għax mit-8 lem l-ikel ħajsirlek xaħam. Imma għax inti qed tagħmel regola li biex ma toqgħodx tikolli kelli taf li m'għandekx bżonnu għax forsi waħmerijiet, għax forsi ħaxnek, inti tgħid jiena wara 8 ma nikolx. Għax taf li wara 8 mhux qed nieħu salads, qed nieħu l-imbarazz li għandi fil-kabut. U min allura l-ikla tiegħu hija wara 8? Mhux problema ta' xejn, għax mhux il-ħin il-problema. Il-problema huwa iż-żejjed. Jew in-nies f'estrem ieħor. Ġifieri dik hija tajba. Mela, ħrafa oħra hija illi il-bajt pereżempju jew inkella is-seafood iqabbat il-kolesterol. Mela jekk inti ma jkollokx kolesterol, għax tieħu s-seafood jew tieħu l-bajt ħajjaqbdek il-kolesterol. Ir-realtà hija illi min għandu diġà ixxu ta' kolesterol ħajitkellem mat-tabib jew dietitian tiegħu. Tajjeb, 100%. Però min apparentament huwa fi stat mediku tajjeb, le, l-albajt u laqqas ix-shrimps mhuma ħajqabdek il-kolesterol, il-burgers u ċ-chips fiż-żejt li ħajqabdek il-kolesterol. Tajjeb, ġifieri ġenera bajnejja Lisa. Illi jkun hemm min jgħid lit-tfal, inti bis-serjetà erġajt qed tieħu egg salad. Imma rajt li fil-weekend, kull weekend noħorġu niklu l-pizza u l-burgers. Dak huwa li vera jqabbad il-kolesterol, mhux il-bajt. Mhux hekk. Dik importanti wkoll. Mela, misconception oħra illi il-ħalib bil-fors irridu nixorbuh. Jew bil-fors ikun ħalib tal-baqra jew tal-moża. Anzi, qed isiblu iktar ma jgħaddi żmien illi hawn diversi nies illi huma intolerant illi ma jaqbilx magħhom il-ħalib tal-annimali. U allura le, il-ħalib mhux bil-fors ikun tal-annimali. X'hom jgħidlek tal-pjanti mhux ħalib vera. Coconut milk, plant milk, dawk l-affarijiet ġifieri rice milk, etc. huma alternattivi tajbin. Ukoll u again, min ma jogħġbux il-ħalib mhux għax mhux se jieħu ħalib ħajara xi ħaġa drammatika, għax anke dak li jgħidulu kalsjum. Tajjeb illi huwa hemm il-fama illi da jiġi mill-ħalib. Fil-verità jista' jittieħed minn affarijiet bħal brokkoli. Again, pereżempju min jgħidlek fix-xitwa, u ħafna l-arinġ ħabba l-vitamin C. Ta' min ngħidu li hemm ħxejjex illi fihom ħafna iktar vitamina C l-arinġ. Mela again, misconception oħra li bil-fors tieħu l-arinġ fix-xitwa. Il-vitamin C tista' tiġi minn postijiet oħrajn. U għalfejn insemmi dawn l-affarijiet Lisa. Għax dawn huma affarijiet illi bla ma rridu jekk nemmnuhom jillimitawna. Iġeluna naraw il-ħaġa bħala ara ħej. Jekk jiena rrid ikolli ġisem, di triq irrid naqbad dal-ftit ikel, dil-ftit għażla, da swat, illi jekk inti diġà tħalt għali għadi b'dik il-mentalità li għandi daw ir-regoli vera stretti, mhux ovvja li mhux ħażomma. Ir-realtà hija illi hemm biżibilju metodi ta' kif aħna nistgħu naslu. Hemm min jgħidlek imxi bil-blood type skont id-demm, ħrafa oħra. Dik hija provata illi mhux vera trid timxi skont id-demm tiegħek bil-fors. U di pereżempju ġas biex insemmi da' suġġett, ma tgħidlekx tagħmel xejn ta' barra minn hawn ta'. Pereżempju dil-famuża blood type diet ma tgħidlekx, isma' ħi trid tikol il-burgers u l-pizza? Le. Imma tgħidlek pereżempju jekk inti tip ta' demm mod, tittevita dak l-ikel avolja apparentament huwa healthy, mela pereżempju tittevita l-laħam jew tittevita l-ħut. Għax id-demm tiegħek qed jgħidlek biex tevita l-laħam jew il-ħut. Mhux vera. Kull individwu huwa differenti. U maħniex differenti skont it-tip ta' demm. Aħna differenti bħala individwali, dak li jgħidulu DNA. Issa jiena pereżempju jiena u hija, it-tnejn l-istess tip ta' demm. U skont il-famuża blood type diet, it-tnejn għandna nevitaw il-ħalib. Jiena vera, ma li nieħu daqshekk ħalib niġi blow titqisni les biex inwellet. Hija jekk jieħu vażun ħalib ma jiġrilu xejn. Ġifieri, kull individwu huwa differenti. Dejjem nieħdu parir ma' tabib jew id-dietitian tagħna illi verament ikun jista' jgwidana. Hawn anke kliniċi tal-allerġiji illi jistgħu jgwidawna aħjar, mhux naqbad u ngħid isma' skont id-demm tajjeb u daqshekk. Ġifieri di oħra. Hemm min jgħidlek il-lunch li kemm nista' nikol ftit xi dwejja, mela aħjar ma nsegwi xejn. U ħafna nies meta jagħmlu daw ir-regoli jgħidu mela jiena ma nagħmel xejn mill-ewwel ħin. Alright, għax jiena da ma nistax nagħmel, ma jistax ikun nikol kull 3 sigħat, ma jistax ikun noqgħod nieħu l-breakfast, ma jistax ikun hekk, ma jistax ikun hekk. U ma nagħmel xejn mill-ewwel. Minn qabel ma beda. Qabel ma tibda, mhux bil-fors daw il-ħmerijiet
niċċekkjaw verament fuqhom u niċċekkjaw jekk jista' jkun mhux mal-internet. Għax mal-internet kulħadd ħajkollu l-aġenda tiegħu, niċċekkjaw mat-tabib, man-nutritionist, mad-dietitian tagħna biex naraw naqra anka fejn jidħol l-ikel xottalina jew le. Fejn jidħol l-exercise naturalment hemm coaches illi wkoll eħmerijiet hemm min jgħidlek isma' qod on the spot jew qod uża dik il-vibrator. Naraw naqra kemm verament jgħinu jew le dawn l-affarijiet. Nieħdu parir mand coach fejn jidħol l-exercise ħalli jekk jista' jkun ma nitilfux żmien